Diffiċli ħafna li nħossu jew nifhmu jew narfu x'jiġifieri Alla fil-ħajja tagħna, diffiċli ħafna. Ma l-Iskrittura tipprova tgħinna nifhmu min hu Alla u min aħna fil-konfront tiegħu. U waħda mit-tixbijat illi tuża ħafna l-Iskrittura hija din it-tixbija tar-raj. Ġesu jippreżenta ruħu bħala ir-raj is-sabiħ, laqas ir-raj it-tajjeb, ir-raj is-sabiħ tagħna. Għaliex mhux tajjeb għax huwa tajjeb mela le u veru, imma l-Vanġelu juża din il-kelma li aħna traduċejna f'tajjeb. Il-kelma li juża l-Vanġelu hija r-raj is-sabiħ, għax ir-raj is-sabiħ jattirak, jiġbdek. Xi ħaġa sabiħa tiġbdek. U Ġesu fil-Vanġelu tal-lum li huwa parti żgħira minn Vanġelu twil, kapitlu 10 sieħ tal-Vanġelu ta' San Ġwan, jitkellem fuq il-fatt li huwa r-raj u aħna n-naċ, jgħidilna affarijiet sbieħ ħafna dwar ir-relazzjoni ta' bejnietna, jgħidilna. In-naċ tiegħi, jiġifieri aħna, jisimgħu leħni. U jkompli. Huma jisimgħu leħni u jiena narafhom u neħlishom. Jiena narafhom u huma jimxu warajja. X'jiġifieri aħna n-naċ tiegħu. Kemm hi xi ħaġa sabiħa u kemm għandna bżonna l-lum li aħna nħossuna ta' xi ħadd. Aħna għandna bżonn inħossuna ta' xi ħadd. U għandna bżonn ukoll li ngħidu li xi ħadd huwa tagħna. Ma nafx innu tajtux, però f'dawn il-ġranet li sar il-Papa l-ġdejd u x'hekk kull min kellu xi ritratt miegħu ħarġu il-fatt li ġie Malta mhux hekk l-istess meta miet l-isqof Paolo Cremona, kull min għax bħalli kieku tiegħi, aħna għandna bżonn li nħossu li aħna ta' xi ħadd u li xi ħadd huwa tagħna, għandna bżonn. B'mod speċjali jekk dan ix-xi ħadd huwa importanti. Issa riflettu ftit. Ġesu lilna jsejħilna n-naċ tiegħu. Aħna tiegħu. Kemm inħossuna weħidna kultant fil-ħajja. Imma jien tiegħu. U jkompli Ġesu jgħidilna n-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Issa il-kelma tisma' fil-Bibja fl-Iskrittura insibuha ħafna drabi. Fl-Antik Testament iktar minn 1000 darba, fil-Ġdid Testament madwar 150 darba l-kelma tisma' għaliex għax alludi li tisma' lil Alla hija l-iktar atteġġjament importanti li tisma'. Aħna imsejħin biex nisimgħu l-ewwel qabel kollox. Tantu hekk illi l-Lowt f'żewġ ħinijiet tal-ġurnata fil-għodu kmieni u fil-għaxija kienu jgħidu talba illi fija hemm il-kelma tisma'. Xema Israel Adonai Elohim Adonai Elohenu. Isma' Israel, il-mulej Alla tiegħek u wieħed, il-mulej Alla tiegħek u l-ħellis tiegħek. Ħobb lill-mulej Alla tiegħek u l-bqija. Isma' Israel, isma'. U aħna nafu li l-persuna li aħna close tagħha tismana u nisimgħuha. U għalhekk Ġesu jgħid in-naċ tiegħi jisimgħu leħni għax iħoss li aħna close tiegħu. Aħna f'intimità miegħu. Tantu hekk li jerġa' ikompli jgħid jiena narafhom. Lil dawk li jisimgħuh Ġesu jarafhom. U l-verb taraf fl-Iskrittura wkoll ifisser wisq iktar milli nifhmu bih aħna. Il-verb taraf jiġifieri tidħol f'intimità, tidħol f'relazzjoni intima. Tantu hekk li il-Ktieb tal-Ġenesi pereżempju biex jgħidilna li Adam daħal f'relazzjoni intima ma' Eva u kellhom il-Kajjin u mbagħad il-Label jgħid Adam għaraf lil Eva. Abram għaraf lil Sara. Jiġifieri taraf ifisser
tidħol f'intimità f'relazzjoni sħiħa ma' persuna. U meta il-Vanġelu jgħidilna li ir-raj it-tajjeb, ir-raj is-sabiħ, jara fin-naċ tiegħu, jara f'lilna, ifisser li jixtieq jidħol f'relazzjoni intima magħna. Tantu hekk illi fit-tieni qari li smajna mill-Apokalissi, dan ir-raj illi jaħraf ħafna n-naċ tiegħu isir u nnifsu il-ħaruf. Ir-raj tant jaraf li n-naċ tiegħu li jsir wieħed minnhom isir il-ħaruf. Hawnhekk hawn u xekk. Il-misteru kollu ta' Alla li jsir bniedem. Alla li huwa r-raj tagħna u tant iħobb lil bnedmin li jsir wieħed minnhom. Jien inħobb insemmi l-eżempju. Xi ħadd jiżżewweġ fejn naf jien minn raħal għal ieħor. Tajjeb xi ħadd minn hawn pereżempju jiżżewweġ il-qala. Tajjeb wara sentejn tlieta jieħu l-aċċent tal-qala. Għaliex? Għax tant ikun iħobb il-persuna li jsir dik il-persuna jsir bħala. Jsir wieħed minnhom, minn dak ir-raħal. U hekk ġralu Alla tagħna li tant ħabb ir-raj tagħna, tant ħabb lin-naċ tiegħu li jsir wieħed minnhom ħaruf. Isir il-ħaruf. Isir parti mill-merħla. Dan kollu nistgħu ngħixuh fil-parroċċa. Dan hu l-iskop tal-parroċċa. Il-parroċċa nistgħu nsejħula il-maqjel tan-naċ, il-maqjel fejn tinġema il-merħla biex tkun tista' tgawdi mill-imħabba, mill-ħniena tar-raj, mis-salvazzjoni tar-raj. Infakkarkom f'dik il-parabola sabiħa li Ġesu jgħid fil-Vanġelu ta' San Luqa. Meta jxebbaħ lilu nnifsu mar-raj it-tajjeb li jħalli d-99 biex ifittex in-naġa l-mitlufa. In-naġa li maqarba. Tafux kienu jagħmlu r-rajja fi żmien Ġesu meta xi waħda min-naċ ma kienx timxi mal-bqija tal-merħla, tafux kienu jagħmlu? Kienu jiksru la saqajja. Waħda mis-saqajn tagħha għaliex biex hekk ma tkunx tista' titlaq tiġri weħda u jkollha titkaxkar saqajja, tkaxkar bil-mod wara l-oħrajn, wara l-oħrajn. Imbagħad jiġi dan Ġesu jgħidilna jiena lin-naġa li tintilef, lin-naġa li mqarba mhux niksilha saqajja. Imma nħalli 99 l-oħra fil-maqjel, immur nfittex in-naġa u meta nsiba jgħidilna Ġesu jitfaħħa fuq spalleħ. U kollu ferħan, jgħid il-Vanġelu, jitfaħħa fuq spalleħ. U kollu ferħan, imur fejn ħbibu jgħidilhom sibt in-naġa li ntilfitli, ejjew nagħmlu festa. Dan hu ir-raj it-tajjeb tagħna. Ejjew flimkien bħala komunità nisranija, bħala komunità li temmen f'dan ir-raj. Inħossu l-imħabba, il-ħniena, il-maħfra li għandu Ġesu għalina u nkomplu nxerduha madwarna. Dan hu l-iskop li għalih teżisti il-Knisja, il-parroċċa, biex nisimgħu mill-kelma tar-raj u biex nieklu minn l-alf minn dak li bih jalifna r-raj tagħna. Li huwa ġismu stess u demmu stess. Il-festa li intom tiċċelebraw fil-parroċċa tagħkom. Ġesu is-Salvatur. Ġesu li jsalvana mhux bl-armi, Ġesu li jsalvana mhux bil-qawwa, Ġesu li jsalvana mhux bil-prepotenza, imma billi jsir ikel u xorb għalina, billi jagħti ħajtu għalina.